Is-siġilat ftehim bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Għolja għar-Renju biex tissaħħaħ il-ħidma konġunta bejn iż-żewġ pajjiżi fil-ġlieda kontra t-traffikar tal-bnedmin. Il-ftehim li jorbot iż-żewġ pajjiżi għas-sentejn li ġejjin se jassigura li tingħata l-għajnuna meħtieġa lill-awtoritajiet Maltin fit-tfassil ta' strateġija nazzjonali kontra t-traffikar tal-bnedmin. Il-ftehim jipprovdi wkoll għat-tisħiħ ta' mekkaniżmi biex tipproteġi lill-vittmi u taħriġ lil ħaddiema ma' persuni vulnerabbli li jiffaċċjaw riski akbar li jiġu traffikati. Il-Kummissarju Oli Ingliż f'Malta Stewart Gill qal li huwa sodisfatt li r-Renju Unit qed jagħmel kollaborazzjoni ma' Malta dwar dan il-qasam. Qal is-sena li għaddiet fir-Renju Unit instab li kien hemm mal-4,000 vittma ta' traffikar tal-bnedmin minn 108 pajjiż differenti. We have legislation on it. We have a call to action which we launched at the UN General Assembly, and the Maltese government were one of the first governments to sign that call to action. Dan il-ftehim se jkopri s-sentej li ġejjin huwa bbażat fuq 5 għanijiet li jvarjaw minn għajnuna fil-kitba tal-liġijiet ġodda dwar il-qasam, it-tisħiħ tal-appoġġ li nataw lill-vittmi u liż-żewġ pajjiżi li jaqsmu l-aqwa modi kif jistgħu jiġġieldu din il-kriminalità. Se jkun offrut ukoll taħriġ speċjali l-impjegati ta' entitajiet pubbliċi li jaħdmu ma' persuni vulnerabbli jew ma' persuni li huma f'riskju li ġu traffikati. Fil-fatt bħala parti mill-ftehim ġew Malta esperti mir-Renju Unit fejn taw taħriġ lil ħaddiema ta' Identity Malta u ħaddiem oħra li jaħdmu f'dan il-qasam. Bil-ftehim il-Gvern se jagħmel kampanji edukattivi fosthom kampanja nazzjonali ta' għarfien. Is-Segretarju Parlamentari Julia Farruiga qalet li b'dan il-ftehim il-Gvern se jkompli jsaħħaħ il-ġlieda tiegħu kontra traffikar tal-bnedmin. Nemmen li din mhix ġlieda ta' Malta waħedha imma ta' sforz dinji illi kollha kull pajjiż irid jagħti s-sem tiegħu. Kuntenta ħafna illi relazzjoni illi bdiet propju sena ilu, diskussjonijiet li bdew sena ilu waslu għal dan il-ftehim mifrux fuq sentejn li prattikament se jkollna modi differenti, mekkaniżmi differenti ta' kif nistgħu anke naqsmu informazzjoni importanti li twassal biex ikunu identifikati vittmi ta' traffikar uman. Saħqet li s-suċċess tal-istrateġija tal-pajjiż li tuħu passi kontra traffikanti tiddependi mill-livell ta' protezzjoni li jagħti l-istat lill-vittmi.